Hemm bosta ħwejjeġ li l-Maltin jiftaħru bihom, ewlenija fosthom hemm il-ħobża Maltija. It-tim tagħna ltaqa' ma' Joseph Galdes sabiex jitkixxef aktar dwar is-sena tal-Furnara u l-kliem li jużaw. Jiena pratikament involut fis-sena tal-Furnara għax missieri huwa Furnar u dejjem kont ftit żatat u allura kont ninżel ma' missieri minn ta' żgħira ġifieri kull ma kelli 5 snin kont ninżel ma' missieri bil-lejl u dejjem nara x-xogħol għaddej, ġifieri biex nara x-xogħol ma kienx problema. Ovvjament bdejt nikber xtaqt li nagħmel xi ħaġa jiena u ġieli biex noqgħod kwiet kien itini biċ-ċaġina u noqgħod nilgħab biha u daqqa nagħmilha panina u daqqa nipprova xi ħaġa oħra daqqa nagħmilha ftiera u dejjem nesperimenta. Fl-aħħar mill-aħħar ovvjament kien hemm bżonn iktar għajnuna il-forn u allura kelli niġi ngħin iktar ta' spiss biex imbagħad fl-aħħar mill-aħħar naf ix-xogħol kollu kif isiru pratikament nista' ngħid li nafu mill-la sa' żett illum. Nibdew billi nitilqu l-għaġna, ngħidula nitilqu l-għaġna, jiġifieri nitfgħu l-ingredjenti, it-tqiegħ, il-melħ, nitilqu l-għaġna mill-ġolbajla, imbagħad nitfgħuha minn ġolbajla nitfgħuha għal ġottilar, minn ġottilar issa aħna ngħidu minn ġottilar għal ġolmejla nitfgħuha insaqquha ngħidu minflok naqbduha minn hemm u nagħmluha hekk dik il-kelma ngħidu insaqquha minnaħa biex minn post neħduha post ieħor, insaqquha. Ovvjament sa dan it-tant issir il-fermentazzjoni, jiġifieri nqelbuha ta' spiss nagħmlu sija kull kwarta nqelbuha biex inti tieħu il-fermentazzjoni li ħaqqa. Minn hemmhekk minn ġolmejla imbagħad isir itqattih, nibdew bil-ftajjar, imbagħad il-ħobs, niftħu l-ftajjar, imbagħad naslu biex il-ħobs inkebbuh jitkebbeb u jispiċċa ġottilari. U għandna wkoll il-miżin li għadu l-antika fej jiżen bil-ratal, bil-nofs ratal, bil-kilo, bil-wiżintejn, eċetera, eċetera. Meta ngħidu jiġi ġottilari, ngħidulu impassat. Tpassat billi tippustjah ġottilari. Tippustjah ġottilari u jidħol fil-forn. Jidħol fil-forn billi issa imbagħad hemm il-ħabbies li qed jaħbes il-ħobs. Li jaħbes jiġifieri indaħlu il-ħobs fil-forn. Il-forn hemm l-ewwel qed nibdew mill-gali, imbagħad għandna fejn jiġifieri il-gali fejn nitfgħu l-injam biex naħarqu, biex jinħaraq, biex itellaq it-temperatura, imbagħad għandna s-sentina taħt fejn jaqa' l-irmiet. Imbagħad ovvjament għandna fejn isir ix-xogħol, il-forn, innifsu, nsejħulu forn, imbagħad għandna d-damper biex jiġbed iktar u joħroġ l-arja u issa itella iktar it-temperatura. Ħafna mill-kliem huwa ta' nisel Arbi u wkoll ġifieri Semitiku u huwa wkoll ta' nisel Ingliż. Bħal kelma damper, galley, dawn huma ta' nisel Ingliż fil-waqt li l-oħrajn għandna ħafna li jissaqqi, tnewwel, taħbes, huma ta' nisel Semitiku. Xi drabi l-istejjer jieħdu l-ħajja billi jaqbżu l-barra minn ġo ktieb. Litteralment. Fir-rokna li jmiss, se nlaqgħukom ma' Chris Gruppetta, il-pubblikatur tal-ewwel pop-ups bil-Sinna.
Pop-up book huwa ktieb li appuntu meta tiftħu l-istampa it pops up. Ġifieri flok għandek stampa mpinġija biss fuq il-karta. Il-karta ma nafx tidirxek edha 3-dimensional. Bil-Malti seħu anka kodba qabbieża għax appuntu l-istampa taqbes il-barra. Bl-Ingliż u bl-lingwi oħra ma ħana żid familjari bl-Ingliż naraw ħafna tfal iżgħar imdorrijin bil-pop-up books, però bil-Malti għal varji raġunijiet li nistgħu nsemmu ma kienx hawn għax huma iżjed komplessi biex isiru, allura dawn huma l-ewwel żewġ pop-up books bil-Malti. Ġifieri għalhekk qed ngħidu pop-up books ktieb li tiftħu u l-istampa taqbeż il-barra. Bħala l-ewwel żewġ pop-up books morna fuq xi ħaġa klassika, ġifieri huma dawk li kien sejħa fairy tales, għandek Barnuża Ħamra u Tliet Iżies li huma żewġ stejjer klassiċi li tfal qatt ma jiġbgħu jisimgħu. Is-sabiħ tagħhom huwa li inti qed tisma' u taqra storja li forsi diġà taf li hija familjari anke mat-tfal u qed tara b'dan il-mod, jiġifieri għat-tfal il-faxxinu li tiftaħ ktieb, anke meta jkunu żgħar ħafna jkunu ġadra ovvjament li inti tiftaħ ktieb u mdorin jaraw stampa mwaħħla u li qed tiftaħ u l-istampa qed tinfetaħ hekk hija xi ħaġa jiġifieri tara l-espressjoni fuq it-tfal biex tara tarhom kif jibqgħu biha jiġifieri. U ovvjament m'hemmx fejn ngħidu meta jkunu għadhom żgħar ħafna drabi il-kliem mhux jaqrawhom huma, il-kliem ħajqrawhom l-hom il-ġenituri, n-nanniet huma l-gost li qed jisimgħu l-istorja u qed jaraw litteralment u mbagħad jistgħu jinteraġixxu magħhom u mbagħad da jsir palk kważi, hemm min joqgħod ikollu l-ġugarelli u joqgħod jinteraġixxi, ġifieri t-tfal jivvintaw miljun mod, inti toħolqilhom palk tridimensjonali jinbidel ma' kull paġna u mbagħad titħallihom tittarhom biex tarawhom jiġifieri kif jivvintaw huma. Digitalment fuq teknoloġija drajnija, inti aħna mdorrin, anke bit-tfal mdorrin, jaraw television, computer, l-animazzjoni tieħu l-ħajja. Però karta, tant aħna mdorrin narawha b'żewġ dimensjonijiet, 2-dimensional, li malli qed tinfetaħ u tieħu tielet dimensjoni, tfal jaffaxxinaw ruhom. Allura meta nara kemm kien hawn avvanzi fit-teknoloġija imma xorta il-pop-up books jibqgħu faxxinu. Fil-fatt li ma kienx hawn pop-up books bil-Malti, baqgħet tiġi ħaġa mitluba sal-lum u saru ta' min insemmi li saru bl-għajnuna tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu għax appuntu huma xi ħaġa li mill-lat ta' flus finanzjarjament mhumiex proġetti tagħmlu ta' malajr għax hemm ħafna xogħol tekniku u bqajna sakemm flimkien mal-Aġenzija għamilnihom proprju għax it-talba tat tfal hija xi ħaġa inkredibbli li jixtiequ jaraw xi ħaġa hekk u jieħdu gost bihom meta jarawhom. Il-pop-up books ġeneralment joġbu li żjed li tfal iż-żgħar. Fil-fatt anke dak li jkun forsi jara il-kidba jgħid imma t-tifel, it-tifla tiegħu ma jaqrawx, ma jimpurtax, l-iskop mhux li jaqrawhom huma bil-fors. L-iskop huwa li nistgħu naqrawhom l-hom aħna, jistgħu jaqrawhom l-hom l-għalliema, n-nanniet, tijiet. Però il-pop-ups għandhom fans, jiġifieri hemm ħafna adulti li huma fans tal-pop-ups, imma l-suq primarju huwa ta' tfal iż-żgħar. Għax ngħiduha pop-up huwa anke mill-lat tekniku huwa diffiċli, huwa proġett diffiċli ħafna għalhekk ma kienx hawn pop-ups bil-Malti għax dan mhuwiex xi ħaġa li stampatur, printing press ma ssirx awtomatikament bil-magna, daw ħafna logħob kważi mhux kważi bl-idejn. Allura meta kun bħal f'kollox meta jidħol ix-xogħol manwali l-ispejjeż jiżdiedu ħafna. Allura meta għandek suq żgħir bħal Malta diffiċli li jinħol u għalhekk ilna daqshekk snin għandna minn kollox kodba Malta imma ma kellniex pop-ups bil-Malti. Doreen Micallef twildet il-Furjana u studjat il-filosofija u l-letteratura moderna Ewropea fl-Università ta' Malta. Speċjalizzat fil-letteratura Maltija u Ingliża u kisbet MA fil-letteratura, diploma fir-relazzjonijiet umani u diploma fit-teorija politika. Doreen rebħet ir-Rediffusion Golden Star tliet darbiet għall-aqwa teledrammi fl-1969, fl-1971 u fl-1972 u ngħatat il-Phoenicia Cultural Award fl-1984. Uħud mill-poeżiji tagħha deru f'rivista tal-poeżija fl-Istati Uniti.
Doreen Micallef ippubblikat kemm poeżiji kif ukoll proża u wħud mix-xogħlijiet tagħha deru fl-antoloġiji Linji ġodda u L-ħna mkisra, editjati mill-Prof Peter Saracino Glott. Il-pubblikazzjoni tagħha huma Fit-triq tal-Empirew, Wiċċ im'Wiċċ u drammi oħra, De Profundis u Il-leġġenda tal-lejl. B'xorti tajba, id-dar tal-poetessa magħrufa Doreen Micallef illum għadha sservi ta' dar għal-lingwa u l-letteratura bħala sede tal-Akkademja tal-Malti. Fir-rokna li jmiss, se nirfsu f'din ad-dar sabiex nitalmu aktar dwar l-użu tagħha. Doreen Micallef wara li mietet hi kienet uriet ix-xewqa wkoll li d-dar tagħha tingħata tifkira lil xi jaqda letterarja. U Mario Zoppardi, il-poeta Mario Zoppardi flimkien ma' Francis Gallia u bl-għajnuna kbira tal-Ministru Luis Gallia wettqu din ix-xewqa tagħha. U għaddew il-ċwievet biex ngħidu hekk lill-Akkademja fl-2005. Meta morna naraw id-dar, sibna li fil-verità ma kienx f'qagħda daqshekk tajba u abitabbli u fil-fatt kellhom jgħaddu xi snin bil-għajnuna ta' Carmen Zoppardi, dak iż-żmien President tal-Akkademja tal-Malti, biex finalment dar ġiet rinnovata u stajna nużawha bħala sede tal-Akkademja. Fija, ovvjament, inżommu l-arkivju li ġi organizzat tajjeb ħafna minn David Agius Muscat. Ovvjament, nagħmlu l-laqgħat tagħna tal-kumitati u sottokumitati. Fid-dar żammejna l-memorabilia wkoll, xi memorabilia ta' Doreen, hemm it-typewriter tagħha, ċertifikati u tifkiriet oħra, mhux għax hemm ħafna għax fil-verità ħafna mill-affarijiet kienet qassamu mutatihom lill-ħbib tagħha. Kollox kienet qassamu mutati. Però ġifieri hemmhekk ukoll qegħdin nibnu librerija bil-pubblikazzjoni tal-membri. Ġifieri d-dar tagħha għalkemm forsi bħalissa maħniex nużawha, ma hija mħarsa miżmuma tajjeb ħafna. Il-post nixtiequ li jkun frekwentat ukoll biex isiru workshops u seminars, postijiet bħal dawn għandna nħarsuhom fl-opinjoni tiegħi. Ġifieri jiena qed niftakar fil-post li kienex fih Dunkarm fit-triq li fran il-belt. Saru diversi tentattivi biex dan il-post jiġi rinnovat, hemmhekk Dunkarm kiteb l-aqwa poeżiji tiegħu u sfortunatament għadu post mitlu u abbandonat, ma nafux sa jiġri minnu. Vri postijiet bħal dawn u koll anke fej kien ħadem il-moviment għaw minn letterarju ta' min wieħed jieħu ħsiebhom u jżommhom anki għall-prestiġju tal-pajjiż. Ir-riċerkatriċi Marija Simjana stħarġet il-karattri u aspetti oħra mir-romanz Ħelsien, wieħed mir-romanzi li Giuseppe Bonnici laħaq kiteb qabel ma ħallina qasir il-għomor. Ir-romanz Ħelsien idur fuq dan it-triangolu ta' imħabba bejn Felice, Rosina u Loreto, però ovvjament jiffokażiet fuq il-protagonista li huwa Felice. Ġifieri narawh jikber, narawh jisu jibda jħobb lil din Rosina, u mbagħad ovvjament ikun hemm ċerti konflitti. U hemm anki dak il-konflitt ta' bejn il-belt u r-raħal. Ġifieri għandek speċi lil Felice u lil Rosina li ġejjin mir-raħal, mbagħad għandek lil Loreto li ġej mir-raħal imma imur jaħdem il-belt. Allura speċi għandek dak il-konflitt ta' bejn ir-raħal u l-belt u Rosina li tixtieq taqsam dik il-linja, tmur mir-raħal biex taħdem il-belt ħalli ssib ħajja żjed komda. Imma mbagħad speċi minħabba dan isu triangolu ta' mħabba, il-konflitt dejjem jikber u t-tmiem tiegħu speċi jissorprendina xi ftit ukoll. Il-romanz jibda minn Felice meta għadu jitwielet. Allura aħna isna
naraw jikber pass, pero huwa dejjem ippreżentat bħala karattru pjuttost dajjef, huwa t-tifel ta' ġej minn familja ta' bdiewa. Però huwa speċi bħala iben ta' bidwi huwa isu l-ar tip ta' iben li jista' jkollox huwa tip ta' tifel li ma jiflaħx għax-xogħol tar-raba. Allura, speċi ovvjament isa sfortuna għalih illi ġi f'dil familja. Rosina min-naħa l-oħra mbagħad għalkemm speċi kif qedna diġà ġejja mir-raħa li wkoll, dejjem kienet ambizzjuża, dejjem xtaqet li ssib speċi li tiżżewweġ raġel li jkollu il-flus li jkun iktar sinjur, ħalli tkun tista' tgħix ħajja komda hi wkoll. Allura speċi di l-ambizzjoni tagħha li ssib li xi ħadd sinjur isu fl-aħħar mill-aħħar lilna jitfana daqsxejn dik id-direzzjoni u nindunaw li x'aktar x'jista' jiġrila din, ejja ngħidu hekk. Loreto mill-banda l-oħra wkoll jiġifieri fil-verità Loreto u Rosina ishom jixxibħu xi ftit għaliex Loreto wkoll huwa ambizzjuż ħafna, jurina mill-bidu li huwa ambizzjuż ħafna, imur ommu missieru jibgħatuh jistudja biex jilħaq qassis imma mbagħad idawwar kollox u jilħaq avukat. Ġifieri wkoll jidher li huwa ambizzjuż sew. Ir-raħala mhumiex is-soltu raħala tipiċi li naqraw dwarhom fir-romanzi Maltin, fis-sens Giuseppe Bonnici jisfida ħafna l-istereotipi tas-soltu. Is-soltu s-seksika ta' raħal ikunu nisa pereżempju. F'dan romanz wieħed mis-seksika huwa raġel. Ġifieri minn dak l-aspett mhuwiex bħal tas-soltu li imma ovvjament nistgħu ngħidu li huma realistiċi għax huwa bbażat fuq ir-realtà. Ir-raħala mbagħad huma t-tipi li imaqdru dak li ma jistax ikollhom. Ma fiħx eluq tas-soltu, isna rridu nagħmlu distinzjoni bejn tmiem u eluq. It-tmiem tiegħu orrajt, il-romanzi kollha jispiċċaw, imma l-eluq mbagħad ma jilħqux għaliex lilna jħallina bid-dubju. Minħabba dan il-konflitt bejn Loreto, Rosina u Felice, Rosina tispiċċa tinnamra ma' Loreto biex għaliex l-lan tagħha kien li ssib il xi ħadd li huwa tal-flus. Imma Loreto minn banda l-oħra lan tiegħu kien li jibqa' kemm jista' jkun liberu ġifieri jintrabat ma' ħadd. Allura speċi Rosina kellha tmur lura r-raħal imtebba biex ngħidula hekk għaliex kienet laħqet involvit ruħha ma' Loreto u Felice biex jaqbes għaliha spara lil Loreto u qatlu. Ġifieri anki dik bħala azzjoni diġà xi ħaġa li ma tantx nistennew, speċjalment min-naħa ta' Felice li hu ppreżentat bħala karattru dajjef ħafna. Issa l-eluq ma nilħuħx għaliex fl-aħħar mill-aħħar, speċi aħna nkunu qegħdin nistennew li kulħadd speċi jieħu li ħaqqu forsi ċertu punt, imma Felice jaħraba il-ġustizzja għaliex ikun hemm il-karattru Rosina taqbes għalih tgħid illi kienet hi, però qabilha ikun hemm karattru ieħor Paċikku illi jgħid illi hu qatlu għaliex l-ixkubetta kienet tiegħu. Felice ħadielu u spara bl-ixkubetta tiegħu. Allura minn hawn minn hemm speċi Felice jeħlisa xorta. U dan l-eluq speċi ħallina b'ħafna mistoqsijiet. Jekk ħaqqu li jeħlisa speċi kienet ġustifikata li Felice jeħlisa din minħabba l-imħabba forsi għax kien iħobb lil Rosina u fl-aħħar mill-aħħar Loreto għamel ħażin. Imma xorta speċi li toqtol mhuwiex tajjeb, allura dubji jibqgħu fil-qarrejja. Il-pritki bil-Malti miktuba sekli twal ilu huma sors importanti ta' informazzjoni dwar il-sien ommijietna u missirijietna. Firokna li jmiss, iltqajna Molvin Vella sabiex jarrafna bis-siwi li għandhom dawn id-dokumenti. Il-pritki li nanalizzaw aħna huma miġburin mill-iktar perjodu bikri possibbli, mill-eqdem li nistgħu nduru għalihom. Jiġifieri s-seklu 18, 1700 u xi ħaġa. L-ewwel wieħed illi ħallinna volum ta' pritki kien Saverju Mifsud, Ignazio Saverju Mifsud, avukat mill-Belt li kien ukoll qassis, kien ħobb l-istorja, kien ħobb l-kultura Maltija in ġenerali. U ħalla il-pritki tiegħu bil-Malti u bit-Taljan
lill-Biblioteka Nazzjonali. Hemmhekk għadna nistgħu naqrawhom. Ta' min jgħid illi Saverio Mifsud ħallihom bil-Malti u bit-Taljan kitibhom bil-Malti u bit-Taljan għaliex dawk kienu l-ilsna tal-perjodu għaw Malta. U predikatur Malti kien idur għal waħda minn dawn iż-żewġ ilsna biex jipretka. Kemm il-darba nsibu imma illi l-istess predikatur illi kien jagħmel pretka bit-Taljan imbagħad kienu jitolbuh jaqlibha bil-Malti għaliex il-miġema li kien ikollu qudiemu ma kienx tifhem xi jkun għadu kemm qalilhom. Dawn id-dokumenti waslu għandna b'Word lill-Biblioteka Nazzjonali li llum tagħti aċċessibilità sħiħa lir-riċerkaturi żgħażagħ tad-dipartiment tagħna u tad-dipartimenti oħrajn fl-Università ta' Malta, kif ukoll b'Word fl-arkivji parrokjali. Jiġri jekk tmur sal-Oratorjani tal-Isla ħassib il-pretki ta' Franġisku Saverio Baldacchino. Jekk se tmur il-librerija tal-Università ħassib ħafna pretki qodma sbieħ ta' predikaturi anonimi miktubin b'Malti li huwa ta' bilħaq differenti mill-Malti tal-lum għax fihom insibu itri Latini imħaltin ma' itri Arab. Dan l-aħħar bis-saħħa ta' riċerka ta' Patrijiet Cappuccini intefa' dawl illi xi wħud minn dawn il-predikaturi li għandna kopji tagħhom fl-Università fil-fatt ħallew kopji oħrajn il-Kunvent tal-Furjana u bħalissa qed isir ix-xogħol biex nippruvaw nidentifikaw lill-predikatur. Il-konklużjonijiet lingwistiċi huma kotrana. Ħanati xi ħaġa li verament tixel l-immaġinazzjoni ta' dak li jkun. Insibu fi pritki minnhom illi Ġesu bat lill-Apostli ixandru il-kelma tiegħu mal-erba' parti tad-dinja. Ma ngħidux aħna llum ngħidu mal-erba' partijiet tad-dinja. Għaliex il-pritki jikxfu li s-singular kien part u l-plural parti. Jgħidlek il-Madonna tal-Virtù. Imbagħad issib illi meta juża virtù qed juża fil-plural. Pereżempju, kellha 3 virtù. Aħna ngħidu kellha 3 virtujiet. U allura nibdew nindunaw illi fl-antik il-predikatur li kien ikollu kultura Taljana kien juża l-plural bħat-Taljan. Virtù li ma jinbidilx il-forma tiegħu tas-singular ma tinbidilx meta tiġi għall-plural, invarjabbli ngħidulu. U l-istess kien jagħmel dan il-predikatur li kien jaf it-Taljan. Imma meta l-bdiewa jiġu biex jirrepetu dan id-diskors huma jafu li siġġu siġġijiet, ommijiet, missier missirijiet, mela parti partijiet u virtù virtujiet. Dan huwa mod kif il-lingwa tinbidel. Meta ikonna il-pritki qudiemna inkunu nistgħu nibdew niddataw ċerti tibdiliet u napprezzaw il-lingwa ma tinbidilx illum fi żmienna għax aħna żenin, għax aħna ma nafux. Il-lingwa kienet qiegħda u se tibqa' tinbidel. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.